Għar-randan ta' din is-sena 2024 qed nipproponi li nirriflettu fuq 5 doni, valuri li Dunkarm, il-poeta nazzjonali, nissel u fakkarna fit-tieni strofa tal-Innu Malti. Dawn il-5 rigali, dawn il-5 doni tal-Mulej, infatti l-Mulej ngħidulu għati kbir Alla. Huma id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u slim. L-ewwel riflessjoni tiegħi hija dwar id-don tad-den. Id-den huwa il-kapaċità li wieħed jifhem, jaraf u jiddeċiedi li jażel it-tajjeb u jevita l-ħażin. Dak huwa l-veru den. Id-den huwa ħolerf. Għaliex id-den jallimna narfu x'inhi triq tas-sewwa. Mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. U l-kelma li toħroġ mill-fomm mill-qalb ta' Alla hija kelma ta' għerf, mhix kelma ta' bluqa. Kelma li se tagħmillek dejjem il-ġid. Id-den iwassal biex il-fema tal-bnedmin kun fema safja. Ejjew nitolbu għad-don tad-den, mhux biss għal min jaħkem, għal kull min għandu responsabilità. U aħna l-aħwa għandna responsabilità għal xulxin. Allura llum nitolbu ħafna għal min għandu kull awtorità fl-istat, fil-knisja, imma anke fil-familja, fuq il-lan tax-xogħol, aħna l-koll għandna bżonn id-den biex nagħmlu għażliet tajba biex ikonna għażliet ta' għerf u għaqal. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu n-noqqasijiet tagħna, mhux biex naqtaw qalbna minnhom, imma biex bekk nippreparaw ruħna aħjar għal dawn il-misteri għaddisa. Nestqar l-Alla li jista' kollox u l-komputi li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt Marieti. ħtijatijaj, bl-akbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li Mazza Marija Dejjem Verġni, l-anġu l-għaddesin kollha u l-komputi biex itolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Netolbu. O Alla, inti tħobb is-safa u troddunna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tagħna u ħeġġiġna bl-Ispiritu Qaddis tiegħek biex inkunu qawwija fil-fidi u ħabbrieka fl-għemil it-tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Dan jgħid il-Mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-Mulej.
ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tammar f'art tikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jammar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdej l-ilma mħawla, berruqa mxenxel lejn il-wid. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar, fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma teddix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox qalb il-bniedem kollha għerq u mħassra, min jifhimha? Jienu l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwieni biex nagħti l-kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun jistħoq emilu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu flimkien, jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jien il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien, jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jidbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien, jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżina, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-rieh. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżina tintemm fix-xejn. Flimkien, jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej kien hemm raġelani jilbes il-porpra u għażel mill-ifjen. L-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed dejn il-bib ta' daru biex xewqa li jiġbab dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilagħqu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fi dbatijiet ħorox fart l-imwiet, refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lill-Abram b'Lażru fi ħdanu. U olla leħnu u qallu, Missier Abram, ikollok ħnina minni u ibgħat il-Lażru ibil tarf sebaw fl-ilma ħajtaffil in-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Qallu Abram ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru, il-ħażin irċevih f'ħajtu. Immissa u hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed dbati. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani mela nitolbok missier, ibagħtu f'dar missieri għax għandi 5 taħwa ħalli għamlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Qallu Abram għandhom lil Mosew il-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak le missier Abram, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram jekk ma jisimgħux lil Mosew il-profeti
anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hekk f'dan l-Evanġelju naraw li dan l-għani kien jieħu ħsieb wisq tiegħu innifsu. U minħabba li kien jieħu ħsieb wisq tiegħu innifsu, allura ġara illi ingħalaq fih innifsu u ma ħallix post għall-oħrajn, ma ħallix post għall-proxmu tiegħu. U wasal allura li jiffangaw mingħajr manduna illi kien hemm xi ħadd illi qiegħed ibati l-ġuħ. U din hija tagħlima għalina ħuti eżiż illi f'dak kollu li aħna nagħmlu irridu dejjem nikkonsidraw x'irid Alla l-imbierek minna anke fl-affarijiet materjali. U nikkonsidraw ukoll jekk b'dak li aħna nagħmlu, jekk b'dak li aħna ngħidu, aħniex ngħinu lill-oħrajn. Aħniex inkunu ta' għajnuna għall-oħrajn. Ejjew għalhekk inresqu t-talbiet tagħna quddiem il-mulej li jismana u nitolbuh illi inebbaħna x'għandna nitolbuh ħalli bekk verament nitolbuh dak li għandna bżonn. Għamilna mulej sensittivi għal bżonnijiet tal-oħrajn u ma nikkonċentrawx wisq fuqna nfusna u ma nħallux wisa għalihom. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej li aħna wkoll nislu din is-sensitività fl-oħrajn billi b'għemilna u bi kliemna inkunu xhieda ta' dak li trid int u ta' dak li tixtieq int. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu kollha l-morda kollha u għal dawk kollha illi jagħtu ħajjithom biex jgħinuhom u biex jieħdu ħsiebhom. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu kollha l-mejtin ħutna biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li aħna qatt ma nitilfu minn quddiem għajnejna dak li tixtieq int u dak li trid int. Ħalli bekk inkunu qed inwettqu l-kelma tiegħek fil-prattika u dan nagħmluh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bis-sagrifiċċju li ser innofrulek qaddes mulej l-għemil tagħna ta' qima biex dak li qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna tat-tjieba f'dan ir-Randan iħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll.
نرفع لبنا لفوق نرفعهم لين المولي نزو خايل المولي الله تانا اكسوا وشيرا سوا وشيرا تساو مولاي مصر قديس الله تديم لتستقلش طيب تجيت السلواتيون تانا لديم وكل مكان الردوا لك خير انت رتنا الردوا لك خير بلي نتشاهدوا من الاكل والشرب خليك احنا المتنبين الرزنوا فينا دروة خزينا ونينوا للحوتنا في البزون باش نكونوا نشفخوا ليلك في التيبات تيك عليك طيب بلاد تانجلي احنا نفخروا الكبر تيك وبلهن ويها تنتنوا لك قديس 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 مولاي الله تلزرشتي اسمويت والارض مملية بالجلوريا تيك وصلنا في العلي تسمويت امبيرك من جاي في سم المولاي وصلنا في العلي تسمويت قديس تسو انت مولاي انت لاين تقول دوسية قدس عليك نطلبوك داون الأوفرتي بالبركات الاسبيرتو تيك باش يصيروا علينا الجسم والدم تسيدنا يسوع كريستو لما تكين سيناتا باش من رايح باتي حال خبز رت الخير أصم تالي دشيبلتي وقال خودوا وقولوا الكل من دان أجدان وجسمي ليناتا عليكم اكو كول ورا الكلا حال كالشي رجرت الخير تالي دشيبلتي وقال خودوا وشربوا منه الكل أجدان والكالشي تدمي تالبط الجديد اللي يبقى الدايم الدم اللي يشرت عليكم والبندمين كلها المغفرة تدنبيت عملوا دان تفكيرا تيي دانو المستيرو تالفيدي سالفاناين تو سالفاتور تا الدنيا أجب الصليب والأومن تيك انت فديتنا عليك احنا ونعملوا دان تفكيرة الموت والأومن تسيدنا يسوع كريستو نفروا لك مولاي الخبز الحية والكالشي تالسالفاتسيوني وردوا لك خير شوش بوقت الآن أون قدامك بيش نقدوك متشوكن تانا نطالبوا للسبيرتو سانتو يقدنا في جسم ويهد لنا لنهدو سام الجسم قدام تكريستو افتكر مولاي في الكنيسياتيك مشاردة الدنيا كلها واتقف المهبة في يمكن مال بابا فرانجيسكو مال اسقف تانا تشارلز مال اسقف جولة اتيينو ومال منستري تيك كلها افتكروا كل فخوتنا اللي رقدوا بالتامة الأومن افتكر في الميتين كلها دخلهم قدامك في الدولة السب خطيك هن علينا الكل نطلبوك قتلنا وكل الورد الحياة ديم فلمكين مال فرجن مقاطسة مال ماريا مسان جوزيب مال أبوستلي مسان جورج بريكا والقدسين كلها ليعيشوا في الخبيبرية تيك سام البدو الدنيا آمل معهم انفخروك ونسبخوك جسو كريستو ابنك بكريستو ما كريستو في كريستو يناتا لي لك على مسير لتستقلش فلمكين مال سبيرتو سانتو كل جيخ وغلوريا على ديم تديم آمين ايو نطلبو الطلبة اللي علمنا جسو اللي برمت سخل اللي الله نسيهولو مسير والورا نعرفو اللي احنا وكل أخوة مسيرنا اللي انت في السماويت يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون تريتنتك في السماء ده في الارض
خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بل ما نغفر المنوحة علينا لا تدخلنيش في التجريب استخلصنا من الدني اخلصنا نطلبك مولاي من كل دني أعطينا في التياب الخنينة أعطيك الباطر في زمننا باش نكونوا خير صدام الذنوب ومهارسة من كل انكويت احنا ونستنى تماولنا والمجات السلفاتور تانا جسو كريستو أشتياك السلطنة القوة والجلوريا الديم مولاي جسو كريستو ليت الأبوستل تيك نهللكم سلم نعطيكم سلم تيي لا تخرس لين بيتنا ازدهارس لين الفيدة الكنيسية تيك أتي أسلم ولا دالي انت تريد فيها انت لتعيشوا السلطان الديم تديم آمين الباچي tal-mulej tkun dejjem magħkom. ومياك وكل Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja atina il-paċi. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, għamel li dan is-sagrifiċċju li offrejnielek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma għaddisa tiegħu
u li nwettquh bl-għemil it-tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati minn l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna, isma t-talb tagħna, eħla senna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissimo rina l-inti omna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubietna eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-ruħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misterum tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti f'isma' u titħaddes ismek, tiġi salt nagħtik kull li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mli għal-mulej miegħek, imbirk għand wass nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mli għal-mulej miegħek, imbirk għand wass nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mli għal-mulej miegħek, imbirk għand wass nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mli għal-mulej miegħek, imbirk għand wass nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mli għal-mulej miegħek, imbirk għand wass nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mli għal-mulej miegħek, imbirk għand wass nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mli għal-mulej miegħek, imbirk għand wass nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mli għal-mulej miegħek,
Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier l-Lebenu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-ruħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnienat tiegħek. It-tieni misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li jinti f-smawiti tħaddes ismek, tiġi salt natik ikolli tritent kif is-semek da fl-art. Ħobżna da kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier l-Lebenu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna l ismat tal-btana. Li twilet għalina li tkun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-ruħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnienat tiegħek. It-tielet misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salt Natalla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li jintu f-smawiti tħaddes ismek, tiġi salt natik ikolli tritent kif is-semek da fl-art. Ħobżna da kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek. Imbir kan tħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marja bil-grazzja mdija l-mulejmek.
Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmijak. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmijak. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmijak. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmijak. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmijak. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmijak. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier l-Liben l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima, urina l-inti omna lek ismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tija aħfrinna b'nubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġena l-ruħ kolla speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħniena tijek. Ir-raba misterju minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel qudiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li jintu fismawiti tħaddes ismek, tiġi salt natik kulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Imbirkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Imbirkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulajmek. Birkan tħossen nisam birik il-frott ta' ġuf tijak ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier l-Liben l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima, urina l-inti omna. Għalek ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tija aħfrinna b'nubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-ruħ kolla, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tijek. Il-ħames misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missierna li jintu fismawiti tħaddes ismek,
tiġi salt natik kull tritint kif is-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, palma nafru lil minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, imbirkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, imbirkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, birkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, birkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, birkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, birkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, imbirkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, birkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, birkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, birkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria l-Missier u l-Leben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima rina l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta d-dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu rott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti f'ismawiti taqdess ismek, tiġi salt natik kulli tritent kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, palma nafru lil minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mdi għal-mulejmek, imbirkant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria l-Missieru l-Leben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatjom mulej il-mestrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom, Jisriwma fil-paċi. amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina, Kristu ħniena. Kristu ħnina, Mulej ħniena. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu smana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħniena. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om mit-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tissoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina,
ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisok l-qima, itlob għalina, xebba li tisok l-foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, farax tal-immigranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martiri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn għall-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-denja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-denja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-denja. ħenna lina, Itlob għalina għaddejsa u malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem, bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jitġarraw fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ Amen. tal-bal San Ġusep. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Għadde Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-Imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.